Jina ħanitkellem fuq Giuseppe Bonnici, Jose Orlando, Jose Ketkuti u Francis Ebejjer. Allura Francis Ebejjer u Jose Ketkuti peress li ġa mis-sewwa qabli ħaniprova nħaffef ftit. Kollha kemm huma żew metafori differenti. Giuseppe Bonnici pereżempju jiffoka fuq l-Imperial Government Workers Union u jgħid li din l-għaqda kellha eruq soda. Juża din il-metafora tal-eruq u juża wkoll il-metafora tar-riefnu, jgħid li l-Union għaddiet minn riefnu qawwi minħabba l-attakki li kienu qed isiru fuq dak iż-żmien. Issemmek ikun qiegħed bejn wieħed u ieħor qed iweħħel daqsxejn fl-attakki mill-Knisja minħabba li l-Union ġo fiha kellha żewġ membri protestanti, allura l-Knisja issa kienet qed tuża din li ħajdawru ħajjippruvaw jikkonvertu lil kulħadd. Jose Orlando, li Jose Bonnici jimxi ħafna fuq l-istess passi ta' Jose Orlando, juża il-metafora ta' xrara tan-nar li wkoll diġà xi ħadd ara xi biċċa minnha. Speċi iqabbel lill-poplu Malti ma' xrara li intefat viċin tal-Porvli u ħadet in-nar dakinhar tas-7 Ġunju. Speċi iqabbel l-irvel ma' xrara li ħadet in-nar f'daqqa ħuġġieġa. Jose Ketkuti imbagħad jinqeda bil-metafora tax-xemx u id-lam bħalma jgħid it-titlu tal-ktieb tiegħu stess. Ix-xemx hija dik illi turi t-triq it-tajba hija t-triq għall-edukazzjoni biex il-poplu jitejjeb il-qagħda soċjali tiegħu. Waqt li id-lam ovvjament huwa il-post fejn hemm l-injoranza biex ngħidulek, fejn hemm id-dufija. Waqt li Francis Ebejjer jinqeda wkoll apparti bl-istess metafora ta' dlam u id-dawl li jinqeda bihom kemm fl-ewwel kapitlu meta jgħid li Rużan kienet qiegħda fid-dalma soċjali biex ovvjament joħloq il-kuntrast ta' Rużan li hija iktar emanċipata mill-bqija tas-soċjetà. Waqt li u mbagħad jerġa' juża darba oħra meta Karmenu jkun qiegħed ħdejn il-baruni u jgħid illi speċi dan il-baruni qiegħed fid-dlam. Jgħid lil-Marija li t-tifla ta' Karmenu jgħidilha ma rajtek x'hawn dlam wisq. Ovvjament il-baruni qiegħed fid-dlam għaliex mhux qed jara l-verità kollha, it-triq it-tajba, waqt li Mark Antonin huwa l-leħħa ta' dawl. Speċi li kieku kellu jimxi warajh, kellu jimxi kien jimxi fid-direzzjoni tajba, l-emanċipazzjoni. Orlando li kien jikteb ħafna fil-gazzetti anki fil-Labour Opinion, ippubblika xi poeżiji wkoll u kien juża ta' spiss l-apostrofi fihom dawn il-poeżiji, kien jindirizza lil ħaddiem b'mod dirett. Ovvjament biex il-messaġġ jasal aħjar u il-ħaddiem iħossu eqreb ta' min qiegħed jikteb. Allura la darba qed jaqra poeżija miktuba minn xi ħadd iħossu eqreb tiegħu. Barra minn hekk waħda mill-poeżiji li issa nitkellem fuqha iżjed tard, kienet poeżija pubblikata f'festa tal-Labour fil-fatti fil-Ħamrun, ġifieri terġa' iktar u iktar kien effettiv l-apostrofi tiegħu. Però fl-istess ħin nimmaġina jiena li l-lan tiegħu kien li jiżra l-imħabba u sens ta' patriottiżmu fil-qarrejja. U din hija xi ħaġa illi tidher spiss f'Orlando speċjalment. Jappella wkoll għas-sens ta' familja, pereżempju f'artiklu tiegħu jikteb illi l-poplu kellu fih vini għandu jiġri d-dem ta' missirietu ġo fih. Ġifieri qisu jappella għal dan is-sens ta' familja biex iktar ikompli jiġbed lin-nies u jaqgħadhom, biex ikompli joħroġ dak is-sens ta' għaqda u patriottiżmu. Jose Bonnici li bħalmet jimxi ħafna fuq il-passi tiegħu wkoll jipprova joħloq dan is-sens ta' mħabba u għaqda fil-pajjiż u jikteb għalkemm bla armi ma beżgħetx u daret fuqhom u bdiet teddidhom bi kliema. Ovvjament qed jirreferi għal folla illi daret kontra il-klassi l-għolja u l-Ingliżi wkoll. Manuel Dimek ukoll li bħalma rajna diġà kellu l-gazzetta tiegħu il-Bandiera tal-Maltin, kiteb artiklu ħanaqra biċċa minna. Aħna rridu biss li inti tqum qawma sewwa minn nas kbir tiegħek u tieqaf fuq saqajk u tibda taħseb bħalma jaħsbu popli oħra. Taħseb biex teħles mill-moħqrija bil-għaqal u tikseb dik il-libertà li l-gvern bojja seraqlek.
U dar istess ħsieb jidher ukoll fi Francis Ebejjer li jisostnih matul ir-rumanz kollu il-ħarsa ta' Rużan, illi il-poplu għandu bżonn iqum fuq tiegħu u jiġġiela ta' drittijiet tiegħu. Ma jistax jibqa' poplu rieqed u jaħseb ras ħaddieħor. Allura isom kollha kemm huma kienu qegħdin jinsistu fuq bidla fil-mentalità fost il-poplu u kif qed ngħidu li l-bżonn li l-poplu jibda jaħseb b'moħħu u mhux b'moħħ ħaddieħor. Manuel Dimek ukoll juża din il-metafora ta' dlam, jixebbaħ moħħ il-Maltin ma' ċappa dlam, speċi joħroġ din il-faqar u l-injoranza fost il-poplu u l-idea li mingħajr l-edukazzjoni il-poplu ma jistax jimxi l-qudiem. Qabel ma tidħol l-iskola, il-poplu ħajbqa' staġnat fejnu. Biex ma nirrepetix dinetta diġà. Issa. F'qabel telet ix-xemx Giuseppe Katkuti ukoll jidwi dan l-istess ħsieb illi il-poplu qiegħed jaħseb ras ħaddieħor u mhux brasu u joħroġ għal iżjed bil-karattru tiegħu is-Surnin li kien wieħed minn tax-xirka. Jiddiskrivih ix-xirka jiddiskrivih bħala moviment li jmexxi lil ħaddiema fit-triq it-tajba. Barra minn hekk, Giuseppe Katkuti juża anki kliem dirett mill-ktieb ejdut Manuel Dimek ta' Geraldo Azzopardi, ġifieri ovvjament Katkuti kien influenzat sew ukoll mis-sibijiet ta' Manuel Dimek. U jirreferi għall-aljenazzjoni tal-Maltin jikteb poplu għaref imdawwal ma jistax ikun li jgħodus fil-festi bħalma qegħdin nagħmlu aħna. Ġifieri kemm Manuel Dimek u kemm Katkuti tnejn li huma jsostnu illi il-poplu Malti kien mitluf wisq fuq affarijiet frivoli bħalma qed isemmu huma il-festi pereżempju. Imbagħad hemm ukoll di l-idea tal-klikka privileġġjata li tintuża kemm minn Orlando u Bonnici u isemmija anki Mintoff. U issa di l-idea di l-kelma li jużaw klikka tagħti dik l-impressjoni ta' grupp li huwa maqtuħ għalih u isu ma jaċċettax li jkun hemm iżjed nies miegħu. Il-klikka hija xi ħaġa magħluqa ta' xi ħadd. Allura huma qishom jużawha din tal-klikka biex inigżu lil dak li jkun. Pereżempju Giuseppe Bonnici, li ovvjament kien kontra l-klassi l-għolja, is-7 ta' Ġunju jsejħilha logħba ta' klikka privileġġjata. Logħba jiġifieri terġa' iktar u iktar hija xi ħaġa vili li speċi qed idawruha skont il-bżonn tagħhom. U barra minn hekk toħroġ anki l-ironija fi kliemu meta jikkummenta li din il-klikka m'għaddilix minn moħħha li l-poplu msaħħan minna stess kien daqshekk mgħaddab li dar kontrija u kontra l-Ingliżi, riju qisu mbagħad jilab biha din l-idea li speċi basta għattu xewxu missa f'daqqa waħda dar kollox kontrikom u ġietkom għar. Orlando ukoll jikteb fuqha din u terġa' ta' Orlando iktar ħarxa minn ta' Bonnici. Orlando jiddeskrivi l-ewwel laqgħa tal-Assembleja ġifieri dik li saret fi frar. Bħala l-ewwel xrara li ntefet qalb dan il-poplu mżeblaħ. Ix-xrara ma' ġenb il-porvli biex il-poplu jixkatta. Imbagħad ikompli u jgħid kienet ix-xrara li fiha klikka privileġġjata daħlet ħabel ġo għonqa biex titgħallaq bih. Ġifieri terġa' dan huwa iżjed ħarex minn Bonnici għax ukoll qiegħed joħroġ din il-ħaġa li il-klikka privileġġjata issa daret kontrija, issa daħlet sieqa ġo l-ħofra bit-tixwix kollu tagħha għaliex imbagħad dar kollox kontrija fl-aħħar mill-aħħar meta l-poplu nduna x'inhu jiġri. Orlando iqabbel lill-poplu Malti ma l-Jun li jaġbija li rajnija iktar minn darba fil-verità u forsi għal aktar waħda familjari fil-poeżija l-anja tar-rebħa ta' Dunkarm meta jqabbel il-Maltin ma il-Juni. Ġifieri isu Orlando jieħu il-pożizzjoni li ifaħħar il-kuraġġ u l-patriottiżmu tal-Maltin u kważi sta tgħid isa perspettiva romantika ħafna għaliex dejjem favur il-poplu. Fl-artiklu tiegħu il-Compact li der fl-1928 u der fil-gazzetta Il-Kotra jerġa' jagħmel referenza għal din il-klikka li ndid bil-poplu Malti. Jikteb fil-ħin li ħallew lill-poplu fl-akbar injoranza dejjem sabu lil dan l-istess poplu jservihom ta' staffa għal dak illi xtaqu. Sakemm id-dem tal-ħaddiema xteret ma' triqat, sakemm il-ħaddiema taw ħajjithom u l-Ingilterra ddeċidiet li tagħti lill-poplu Malti rajħ fideh. Ġifieri Orlando barra minn hekk jagħmilha ċara li s-7 ta' Ġunju, għal kuntrarju ta' ċerti storiċi fil-verità, jagħmilha ċara li għalih is-7 ta' Ġunju kienet il-ġurnata li ġabet il-bidla.
Ġri grazzi għas-7 Ġunju illi il-ħaddiem beda jieħu dak li ħaqqu u dak li huwa tiegħu. Issa, id-differenza fil-klassijiet bejn il-klassijiet qabel telet ix-xemx ta' Ketkuti toħroġ ċara mill-ewwel. Ma rridx intilef ħafna fuqha ma peress li diġà semmewha, ma fost l-oħrajn isemmi wkoll pereżempju d-differenza bejn il-funerali, il-funeral ta' Baruni li kellu nnewwieħa, kellu nies importanti, ħafna nies bi kliem ta' tifħir, waqt li mbagħad fl-istess ħin kif ħirġin minn dak il-funerali jaraw funerali ieħor ta' raġel li ħadd ma jafu li kien f'katallet imbuttat mill-bekka morti u lanqas assis ma kellu preżenti. Ġifieri ovvjament l-ironija toħroġ hemmhekk li la darba għandek il-flus, isek la darba m'għandekx flus lanqas taffordja tmut kważi kważi. Ibarra minn hekk Orlando jidentifika l-lingwa wkoll bħala ostaklu qegħdin ngħidu għat-Taljan u jikteb hekk. Permezz ta' dak il-bib tal-ħadid, taħt il-forma tal-sin tal-kultura, kienu jżommu lil poplu bħala pupu jġebduh lejn fejn iridu meta jkollhom bżonnu. Ġiri, apparti li qed jirreferi għat-Taljan bħala il-bib tal-ħadid li ma tistax iċċaqalqu faċilment. Ġiri, it-Taljan kien bib tal-ħadid tal-poplu għaliex hekk il-poplu ma jifmux, ma jistax jgħaddi minnu. Barra minn hekk qed jirreferi għal poplu bħala pupu li jġebduh, ġifieri hemm dak it-ton qares ħafna li ovvjament huwa ammirat lejn il-klassi l-għolja biex inigges. Ketkuti wkoll jitkellem fuq dan l-ostaklu tal-lingwa Taljana li ovvjament il-poplu mhux qed jifhem waqt id-diskors tal-politika kważi jwaqqagħhom għaċ-ċajt lill-politikanti, in-nies, il-poplu jibda jgħid maħniex nifhmu, kellimna bil-Malti, Maltin aħna. Ġiri, isu kważi waqqagħhom għaċ-ċajt għax qegħdin jitkellmu bit-Taljan biex juru kemm jafu imma ħadd mu qed jifhimhom xorta waħda. Però qisu u jpinġilna anki x-xena fl-università kif kienet li speċi jgħid miskin għalih min kien jipprova jgħaddi kelma tajba għal Malti, isu ma kienx hemm linja tan-nofs jew tagħmel mas-sinjuri, mal-edukati, mal-privileġġati, jew inkella tagħmel mal-fuqra, ġifieri tagħmel mad-dgħajfa. Minsemmija fuq il-Perit Mintoff ukoll jagħmel din ir-referenza għal klassi privileġġata u jkun aħrax ħafna fi kliemu bħalma nistgħu nobsru. Jgħid naraw lil din il-klassi privileġġata tuża l-iskola li talmet u ġida sabiex iċċaħħad bl-aktar mod fin u ipokrita liż-żgħir, lid-dgħajef u lil-fqir mid-drittijiet l-aktar fundamentali għall-għajxien. Ġifieri hu bl-aħniena joħroġ l-isfruttamenti u l-erq li kien hemm bejn mill-klassi għolja għall-klassi l-baxxa. U għalhekk l-irvelli ishom joħorġu iżjed b'saħħithom, speċjalment fil-letteratura, għax speċi bl-ironija kollha tagħhom dawn il-kittieba qed joħorġu iżjed b'saħħthom mbagħad l-effett tiegħu. Ketkuti jiffokaw kollha anki fuq l-ipokrisija fin-naħa tal-politika, jsemmi pereżempju s-surnin li jkun favur il-klassi l-baxxa u jaqbes ħafna klassi l-baxxa jitkellem jgħid illi is-sinjur ma jgħinx lill-fqir imma il-ujda wara mbagħad jgħid is-sinjur jgħidulu ma la darba nitilgħu fil-poter inkunu nistgħu ngħinuh il-fqir u hemm isu jtina toma ta' daw il-ġlied isu li kien ikun hemm bejniethom. Ketkuti jiddeskrivi l-elezzjoni li saret wara l-irvel, jiġifieri qegħdin ngħidu fis-27, bħala elezzjoni akkanita u ħarxa ferm meta l-ħuta l-kbira ridet tibla żgħira. Ġifieri qed jagħtina deskrizzjoni preċiża ħafna tal-qagħda soċjali kif kienet dak iż-żmien. U barra minn hekk ma joqgħodx xejn lura bħalma qal diġà l-prof Smikallef qabli, ma joqgħodx lura milli jesprimi d-diżappunti jew b'ton sarkastiku għall-aħħar jikteb xrid iktar il-poplu. Il-gvern se jiftaħ idejh, l-onja se jiftħu bwiethom, il-fqir mhux se jibqa' fqir, l-injoranta lih se jinfetħu beraħ il-bibien tat-tagħlim minn sekli magħluqa u fuq l-art imbalta fejn ħlif xewk xejn aktar ma nibet, issa se timtela biex tieli ta' fjuri kull lewn. Wedi, minn fuq il-pjattaforma il-wedi kienu jinżlu bħax-xita. U anke l-fatt li qed iqabbel il-wedi max-xita ishom hemm nuqqas ta' serjetà x'inti il-wedi ma tistax tagħmilhom isu xejn mhux xejn, suppost tqis qabel ma twiegħed xi ħaġa. U eżatti wara joħroġ ix-xettiċiżmu tiegħu u tal-poplu, irrappreżentati mill-poplu u jikteb li fiduċja m'hemmx mill-poplu.
U jieħu dan it-ton ta' mrar meta jibda jgħid u l-poplu min ma jemminx, min jemmen bħal-liblaħ li taqlalu għajnu u jifraħ, iċabċab jolli fuq l-idejn li min la darba jkun laħaq il-quċċata għada pitada għad idawwarlu spallejh. U dak it-ton ta' mrar isu ikompli inigges lil dak li jkun. Mela din nistgħu noqmżuha. Biex naqxaw ħafna u ma nafx ħanażel. Dik għedni għadġa. Fil-waqt li bħal Ketkuti u Bonnici attakkaw l-Knisja fil-verità, Orlando jażel li l-interpretazzjoni reliġjuża juża fil-kidba tiegħu biex jiena nissospetta li jagħmilha biex jiġbed in-nies illi minħabba li dak iż-żmien il-Knisja kienet importanti ħafna, jekk inti il-Knisja kienet beżża lin-nies mis-soċjaliżmu, ħajkollok ħafna nies illi ħajdulek li jiena ma rridx ikollix naqsam magħhom, allura nissospetta li hu kien ħadi adotta isu dil-pożizzjoni ta' patriot b'viżjoni imma wkoll daħħal ir-reliġjon biex in-nies ikompli jiġbed iżjed. Pereżempju jgħid il-bidu tal-irvel kien imqaddes u l-Maltin li mietu kienu martri. Ġifieri jkompli qisu biex jiġbed in-nies lejh. Fil-poeżija ta' Giuseppe Ketkuti f'Qabel telet ix-xemx, il-poeżija ta' Marius, jagħti l-istampa sħiħa, istampa soċjali kollha u ovvjament jerġa' jirrepeti din niġbija tax-xemx u dlam, it-triqat imserpa. Imma joħroġ ħafna kontrasti fejn qabel il-ġbija tal-bdiewa fil-poeżija ta' Dunkarm kienet toħroġ is-saħħa u l-frott tal-ħidma, hawnhekk il-bdiewa għandek nixfa u qtih il-qalb għax ħadd m'għandux jiekol. In-nies imqablin mal-ġrieden li jġibu l-ħmieġ l-aks ħadd ma jridhom ħdehom, u mbagħad għandek lid twila li twassal fil-bot, ġifieri qed jirreferi għas-sinjuri illi qed jagħtu l-frak minn tagħhom imma jżommu l-bot għax ma jridux joqogħdu ħdejn dan il-ħmieġ. Il-mużika ta' da u ħlief, għandek dak sarkazmu fih li speċi qed ikompli joħroġ l-injoranza tal-poplu li ma jafx aħjar imma fl-aħħar mill-aħħar. U ikompli it-twerżiq ma jinstema' għax il-qlub ħaġra samma, jiġifieri hemm dik il-linja li qed jagħmilha ċara li l-klassi l-għolja ma rridux jersqu viċin iż-żejjed. Ħammur mill-ewwel jaqbilli għal Giuseppe Orlando. U jiddeskrivi għal dakinhar fuq il-bejt tal-ġovine Malta kien hemm imtella l-għażiża bandiera tagħna l-Maltin ħamra u bajda, illi dina b'żiffa ħafifa kienet tixxejjer donna sabiex tmelles lil dawk illi taħta kienu miġbura u taffilhom il-ħruxija li fgħathom f'telfa ta' demm għal jeddiet li serqulhom. U hawnhekk joħroġ xena drammatika ħafna tal-bandiera li qiegħda l fuq il-kuluri enfasizzati, iż-żiffa. U il-personifikazzjoni tal-bandiera li ovvjament qiegħda tirrappreżenta lil poplu, il-bandiera li tmelles lil dawk li taħta kienu miġbura, dik isa ġbija tal-om illi qiegħda twennes u tfarraġ lill-ulieda. Ġifieri f'Orlando l-patriottiżmu joħroġ qawwi ħafna u anke fil-poeżiji li jikteb u stess u jidhru fil-gazzetti, jirreferi iktar minn darba pereżempju għal kuluri tal-bandiera Maltija biex ovvjament jerġa' joħroġ dak l-element patriottiku. Bħal medna il-vittmi jirreferi għalihom bħala martri. Imbagħad pereżempju waħda minnhom ħaddiem għal dan il-jum wara pidwejja, ġifieri qed jindirizzah b'mod dirett. U ikompli jipprova jagħmel dik l-għaqda ħdejn ħutek mur dawn jaqsmu l-ftit ferħ miegħek. U jirrepeti mbagħad ftakar għaliex hu jikteb ukoll fl-artiklu tiegħu illi ma jridx li jkun hemm xi fariżej li jħassru jew ibidlu l-istorja, jiġifieri hija ċara li hu ma jridx illi jkun hemm xi ħadd illi ifettillu jibdel l-iskop anki għax kien hemm attakki fuq in-nies li fuq il-poplu tal-irvel li attakkawhom li kienu qegħdin jisirqu pereżempju u jiġġustifikhom jgħid jiena kont hemm, ma tistax tmerini, jiena kont hemm hekk naf x'għamlu, min kien ġewwa, l-oġġetti ta' valur beda jitfaħħom barra, min kien barra beda jisraq, ma jekk il-poplu bil-ġuħ mhux bil-fors. Allura hu jsostni jkompli jgħid biex dak li jkun jiftakar ma jistax jinsa u jirrepeti wkoll il-verb tirbaħhom darbtejn biex joħloq dak l-effett drammatiku ġrejt iftakar ukoll li inti tista' tirbaħhom. Jagħmel il-puntini jibda strofa oħra
tirbaħhom, jirrepetih darbtej biex il-poplu ma jinsiex kien kapaċi jagħmel fl-aħħar mill-aħħar.